Il-UPE Voice of the Workers, il-Union tal-Edukaturi Professjonali qed tistudja il-kontenut ta' 3 abbozzi mresqa fil-Parlament, dak dwar l-edukazzjoni, ieħor dwar l-edukazzjoni ola, kif ukoll lat li jirregola l-professjoni. Iddikjara dan il-kap eżekuttiv tal-UPE Graham Sansone waqt konferenza tal-aħbarijiet. Ftit tal-jimilu irċevejna aħna mandat minant il-Malta Union of Teachers, l-MUT, biex twaqqafna milli noħorġu id-direttivi lill-membri tagħna. Aħna l-mistoqsija tagħna hija sempliċi. Għalfejn inti l-MUT illum il-ġurnata qed tostakola id-dritt sagrosant tal-membri tagħna biex huma jakkwistaw dak li huwa dovut għalihom. Sansone qal li din hija prova ċara li hemm xkiel fil-konfront tal-UPE biex huma jitwaqqfu milli jitkellmu fuq affarijiet oħrajn. It-tliet atti msemmija ser ikunu qed ibidlu s-sistema edukattiva kif nafu għallum fejn se tinħoloq entità pubblika li tissejjaħ Education Malta. Jinħarġu n-nies minn ċivil li għadin inti palissa għalliema l-LSAs u kindergarten teachers u jmorru f'din is-sistema ġdida li ovvjament hawnhekk qegħdin ngħidu aħna id-divisor logic. Id-divisor logic meta naraw aħna li fil-passat l-ikbar ġdidiet fit-trade unionizmu kienu maħabba fek meta rajna aħna t-tarzna, rivotazzjoni tal-Ena Malta u ħafna effett oħrajn. Graham Sansone saħaq li fl-2017 kien iffirmat ftehim kollettiv minn union oħra li ma ntlaqax tajjeb mill-edukatur. Qegħdin ninsaqsu wkoll aħna x'inhuma r-raġunijiet għalfejn qed isiru dawn il-manuvri, għalfejn inti il-union li suppost inti qed taqbes għal ħaddiem qed titfaħħhom f'sitwazzjoni bħal din. Il-UPE staqsiet kif qed ikunu nnegozjati l-kundizzjoni ġodda għall-edukaturi fosthom il-ħinijiet tax-xogħol.